Signori, issa wasal il-mument l-iktar importanti u solenni ta' din iċ-ċerimonja fejn ir-rekwiżiti se jagħtaw ġurament tal-ħatja. Sinjuri, jekk jogħġobkom imorru l-wiesqa. Skużi, xi ħadd poġġa. Għandax bl-amment. Nitlobkom tgħidu għalej. Jiena solennement naħlef li nkun fidej u nġib tassew fedeltà lill-poplu u lir-Repubblika ta' Malta u l-Kostituzzjoni tagħha u li naħdi fedelment msemmija Repubblika matul is-servizz tiegħi fil-Korp tal-Pulizija ta' Malta li nassoġġetta ruħi għall-attijiet, ordinanzi, ordnijiet u regolamenti kollha dwar l-istess korp li hemm fis-seħħ u li jistgħu minn żmien għal żmien ikunu fis-seħħ u naħdi l-mirijiet kollha ta' uffiċjal tal-Pulizija skont il-liġi mingħajr biża' jew favuri ġibda jew bibeda hekk Alla jgħin.